Beda l-proċess biex il-Knisja kollegjata u proto-parrokjali ta' San Paul fir-Rabat issir Basilika Minuri. Dan tħabbar mill-Arċisqof stess li l-ħadd filgħodu fl-okkażjoni tal-jum solenni tal-festa titolari ta' Missierna San Paul ikkonċelebra l-pontifikal solenni fil-preżenza wkoll tal-President ta' Malta George Vella. Net News tkellem mal-Arċipriet tar-Rabat, il-kanonku Luis Suban, dwar x'tfisser din l-aħbar għar-Rabtin. Huwa rikonoxximent tal-importanza tas-santwarju tal-Grotta għal-Maltin u anke internazzjonalment. Ġifieri il-Knisja tagħna hija ċentru ta' pellegrinaġġi mid-dinja kollha is-sena kollha. Din il-Knisja hija waħda storika għal-pajjiżna e kif issa l-Arċisqof iddikjara wkoll bħala l-ewwel parroċċa li kellu pajjiżna. Illum saret ġustizzja mal-parroċċa illa għaliex mhux biss irrikonoxxa din il-Knisja bħala Basilika, imma rrikonoxxija bħala l-ewwel parroċċa ta' Malta. U din għalina hija xi ħaġa żgħira ħafna. Il-Knisja bniet bil-ġenerożità tan-nobli Guzmana Navarra fuq il-pjanta ta' Bonamico fl-1653 u tlestiet minn Lorenzo Gaffa fl-1683. Il-Knisja ta' San Pawl hija mibnija fuq il-foss tal-Belt Rumana li kienet ħaddan ukoll parti sewwa mir-Rabat. Ukoll mibnija fuq għar fejn skont it-tradizzjoni qadima kien jammar San Pawl tul it-tliet xhur li dam f'Malta fis-sena 60 wara Kristu. Sadattant il-festa ta' din is-sena hija wkoll waħda partikolari anke għal banda Conti Ruggiero tar-Rabat qed tiċċelebra l-150 sena mitwaqqif tagħha kif jispjega l-President Christian Kalja. Għalina hija festa speċjali għaliex qed nilħqu l-kulminu ta' ħafna attivitajiet u festeġġamenti li għamilna matul is-sena biex infakru l-kull minn ħadem matul 150 sena li għaddew u anke qabel ovvjament sabiex nagħmlu daw il-festi kbar għad onur missierna San Pawl. U bħal kull sena l-aħħar snin il-Marċ ta' Filgħodu ralqu fol tiegħu bl-ispettaklu tal-karti sinkronizzat mal-mużika fil-pjazza ta' qudiem il-Knisja. Dan l-ispettaklu mtella miż-żgħażagħ Rabtin Pawlini illum il-ġurnata sar tradizzjoni għal din il-festa Rabtija.